Il-Partit Nazzjonalista għandu jispjega għalfejn meta kien fil-gvern inħarġu l-permessi għall-impjant li jimla ċ-ċilindri tal-gass fil-qajjenza, meta d-Dipartiment tal-Avjazzjoni ċivili kien kontra li jsir dan. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar dan f'Birzebbuga. Id-diskors kellu jsir fiċ-ċentru laburista żda minħabba l-folla kbira l-attività saret barra. Muscat tenna kif esperti fih dan id-Dipartiment tal-Avjazzjoni ċivili kienu esprimew it-tħassib tagħhom għax l-impjant qiegħed fuq il-flight path u għalhekk faċilment ikun ta' periklu. Minn flokwet u studji dwar dawn il-pariri, kif qed jagħmel il-gvern fil-każ tal-użu tal-gass naturali LNG, Ministru mill-Kabinett tippermetta li jsir kollox f'daqqa ta' pinna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat semma' każ ieħor li sostna hemm bżonn tingħata spjegazzjoni tiegħu. Fil-proġett tal-port il-Hieles il-MEP għamlet kundizzjoni waħda lil min joperah li jħallas 800,000 euro lil Kunsill Lokali ta' Birzebbuga biex ikun jista' jwettaq proġetti li minnhom igawdi l-poplu. Iżda viċin elezzjoni ġenerali fuq rakkomandazzjoni ta' Ministru dawn il-flus inħafru u l-poplu baqa' b'xejn. U l-ewwel wieħed issa l-kap tal-Oppożizzjoni li qed iqumu jgħidilna kif jista' jiġġustifika ħniżrija bħal din li saret. Il-Prim Ministru Muscat żied ukoll li hu stess ra proposti li saru lil pajjiżna biex it-Taljani għaddu minn Malta pipeline tal-gass bejn l-Italja u l-Libja. Malta se tagħtib benefikat minn dawn il-proposti iżda l-gvern ta' dak iż-żmien. Kien għalle. Imma kien hemm xi ħadd dakinhar li kien għalle nibqgħu naħdmu biż-żejt u llum li nafu l-commissions li huma għaddejjin minn fuq iż-żejt li kienu għaddejjin minn fuq iż-żejt forsi nistgħu nifhmu aħjar. Forsi nistgħu nifhmu aħjar. Kien hemm proġetti ieħor ta' inċineratur li wkoll kien ser jintefa' fuq in-naħa t'isfel ta' Malta. Quddiem dan kollu l-Prim Ministru stqarr li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ jitlob skuża. Imma l-ewwel ħaġa li ħadd ieħor għandu jagħmel biex jitwemmen man-nies tan-naħa t'isfel ta' pajjiżna huwa li politikament jinżel arkub teħ u jitlob skuża għal dawk kollu li jagħmel 25 sena biex niġġes dawn l-inħawi tal-pajjiż. Inħawi li ġabhom misbla.